Il-Monsinjur Cremona ħadd ma ġalu jirreżenja. Ek qal Patri Charles Tabone wara li jum qabel fuq TVM irrakkonta kif l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona kellu pressjoni biex jirreżenja. Li ġara kien inkitbu xi artikli, interventi fil-gazzetta dwar dak li kien għaddej minnu għax kulħadd jaf li kellu burnout u daw weġġawh. Kif għadt il-bieraħ weġġaw ħafna tant li beka. Patri Tabone spjega li dawn setgħu kellhom influwenza fuqu sabiex jieħu d-deċiżjoni illi jirreżenja. Lek jingħad kien hemm pressjoni, il-pressjoni għamlu ilu daw l-artikli mhux persuni direttament. Patri Tabone qal li Monsinjur Cremona kien seren fid-deċiżjoni li ħa għax irrealizza li saħħtu ma kienitx tippermettilu aktar li jkun ta' servizz ħieħ u jingħata kollu kemm huwa l-qadi tal-poplu tal-Alla. Patri Charles Tabone ringrazzja lill-Arċisqof Charles Scicluna illi flimkien mal-Istat ippreparalu funeral mill-qalb. Nirringrazzja il-Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna għax dejjem kien viċin ta' Patri Pawl ta' Monsinjur Cremona bħala Arċisqof. Kemm meta kien awżiljarju tiegħu, serviħ ta' spalla fuq min jistrieħ, u kemm meta iddeċida li jirtira ħsibu kien ta' sosten morali għalih għax kien jaf illi kienet ibsa li jieħu din id-deċiżjoni. Qal li wara li jirtira, Monsinjur Cremona kien irpilja, iżda mbagħad marat fiżikament. Qal li Monsinjur Scicluna ħaħsieb li jkollu l-kura meħtieġa u dejjem kien imur iżuru kif anke għamlu bosta saċerdoti oħrajn. Din għamlitlu ħafna kuraġġ u għamlitlu ħafna ferħ f'qalbu il-Monsinjur Cremona.